nemmen li wasal il-moment li niġi għandkom bħala Prim Ministru u nitlobkom il-fiduċja għall-ewwel mandat tiegħi mingħand il-Maltin u l-Awċin kollha. Nhar l-erba' li ġej jalqu l-ewwel mitjum ta' gvern ġdid tal-Prim Ministru Robert Abela. L-ewwel mandat ta' Robert Abela, l-ewwel mandat mill-ant il-poplu Malti Wawċi li taħ l-akbar fiduċja fl-istorja ta' Malta sovrana. Mill-bidu tal-kampanja li skattat il-ħadd 20 ta' frar deru ċar il-prijoritajiet tal-Partit Laburista biex ikompli jmexxi lil dan il-pajjiż. Wedi ċari kostiti studjati bir-reqqa fi sfond ta' dinja li bdiet ħirġa mill-pandemija iżda fuq l-adba tal-Ewropa faqqet gwerra li toħloq l-impatti. F'kuntest ta' gvern li jara fir-realtajiet il-Prim Ministru Robert Abela mill-ewwel ta' sinjal ċar li l-wedijiet qegħdin hemm biex jitwettqu il-programm elettorali Malta flimkien qiegħed hemm biex isir programm ta' ħidma tal-gvern ġdid u l-proposti huma hemm biex jiġu implementati. Fl-ewwel mitjum tal-mandat popolari ta' Robert Abela l-wedijiet saru biex jitwettqu fl-ewwel mitjum saru wkoll. Il-Partit Laburista ressaq 3 wedijiet ewlenin b'impenn ċar li dawn isiru fl-ewwel mitjum ta' Gvern Laburista ġdid. Il-liġi li titratta l-femiċidju fil-kodiċi kriminali għaddiet mill-Parlament f'inqas minn mitjum mill-bidu ta' din il-leġislatura. Il-bidliet fil-liġi tal-IVF li bija aktar persuni jistgħu jsiru ġenituri f'pajjiżna stess permezz fost oħrajn ta' żieda fiċ-ċikli mingħajr ħlas issa qed isiru iżjed qrib ir-realtà. Dan billi liġi ġdida mhux biss sempliċiment resqet fil-Parlament iżda għaddiet kważi mill-istadji kollha parlamentari. Dan apparti li t-tielet wiegħda f'inqas minn mitjum ukoll bdiet issir billi kif wieħed il-Prim Ministru art verġni fiż-żonqoru fil-kottoniera se terġa' tingħata lura lin-nies. Dawn it-tlieta kienu l-kol wedijiet ban li kellhom isiru fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid u li l-kol twettqu. Fl-ewwel mitjum ta' Robert Abela mill-ġdid bħala Prim Ministru ta' Malta l-isfidi ma naqsux. L-inflazzjoni jew aħjar l-għoli tal-ħajja hija realtà ta' materja li l-Prim Ministru baqa' jitkellem dwarha, iżda mhux biss. Fi ħsiebu u f'kull deċiżjoni li ħa anke fl-ewwel mitjum mill-ewwel mandat tiegħu, Robert Abela ħadd deċiżjonijiet u l-interventi li naqsu l-impatti. Fost oħrajn sam stabbli l-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel u ntlaħqu ftehimiet mal-importaturi tal-qmugħ u anke oħrajn li minnhom gawdew il-bdiewa u r-raħala bħal fuq il-ġwies. Deċiżjonijiet li forsi ma kinux faċli iżda li komplew jistimulaw fiduċja fl-ekonomija li qed tkompli tikber u tipprospera.